Il-Ministru Anton Refalo għal darb'oħra reġa' dawwar il-verżjoni tiegħu brabta mal-villa fil-Qala li spiċċat taħt il-lent internazzjonali. Dan kif wara li mar ġurnalisti Taljani sostna li d-dar kienet tiegħu u sussegwentament mal-gazzetti lokali spjega li d-dar kienet ilha mikrija għandu mill-2002, issa qalilna li l-kirja spiċċatlu fl-2018. Anton Refalo spjega li kien għalhekk li l-kirja mhux reġistrata mal-awtorità ta' djar filwaqt li insista li għadu jokkupa din il-villa li x'ħadd ma qallu biex jiżgombra. Dan il-post mhuwiex tiegħi għax il-kera skatiet u għaddi nistenna jiena li dil-persuna tiġi jew l-ereda tagħha biex tagħmlu. Ma għadek qed tużaha ġifieri. Għaddi qed nużaha għax ħadd ma ġew qalli jew itlaq il-barra jew jien nagħmlu kuntratt. Għal xi qed tużaha għal xi pittura pereżempju. Francesco, dik affarijiet tiegħi. Il-ġurnalisti preżenti staqsuh sabiex jippubblika d-dokumenti kollha meħtieġa brabta mad-dar madankollu l-Ministru Anton Refalo baqa' skomdu biex iwieġeb jekk hux se jippubblikahom jew le. Fejn l-ewwel insista li d-dokumenti tom lil kmamar tal-aħbarijiet oħrajn u sussekwentament indika lil ġurnalisti biex iqabdu nutar minkejja li qal illi m'għandux problema li l-ġurnalisti jarawhom. Imma rreġistrata jew le? Ma kellix għalfejn nirreġistra għaliex il-kera tiegħi spiċċat kif diġà qedtilkom u jien ngħidilkom ad nawseam fl-2018 meta l-liġi ma ħarġitx u skont dak l-artiklu 5 subartiklu 1 tal-Kap 604 m'hemmx obbligu ta' reġistrazzjoni. Ġifieri issa ta' min hi? Mur fittex waħda l-liġi u tgħid. Ta' min hi ġifieri issa l-proprjetà? Tas-sit tagħha, orajt, li hija kif qed mara minn Brescia l-Italja, meta tiġi les il-intrata magħha. Sibna dal-post mal-andat ħadd ma jiġu fih. Krejneħ bil-kundizzjoni waħda minnhom għax l-iskrittura privata tajta l-mezz tal-medja. Il-kuntratt ta' dit-Taljana tajthom il-mezz tal-medja, tajthom kollox. Tista' tihom lilna wkoll għax aħna ma rajnihomx għadna. Inti jomru mhux problema ta' xejn. Tista' tihom nagħllhom jiġifieri. Jafhom tat-Times, mhux għandi, tat-Times għandhom, tal-Lavin Malta għandhom naf żgur. Dokumenti tista' torihomna lilna. Francesco, ma jidhirlix li hawn ġurnalisti illi rom daw li qiegħed preżenti. Rawhom qed tat-Times issa tgħidilhom rawhom kulħadd. Se ngħid il-tat-Times Ministru illi lilek irrid ngħid. Kemm turina d-dokumenti Ministru. Bina rridin akko passata fim tibbiċċa xogħol. Anton Refalo insista wkoll illi kienu stess illi avviċina lil kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà u mhux viċiversa fejn skont il-Ministru stess l-istess Gafà qallu illi m'għandux għalfejn jinvestigah. Li meddix issa, kont jiena li ċeppilt il-Kummissarju Gafà, qed trid investigani. Għalli. Qed trid investigani x'għal investigak nagħmel. Meta din hija storja riċiklata ta' 20 sena ilu. Dan kollu ħareġ wara li programm investigattiv fuq ir-Rai 3 rċieva ittra anonima fejn fost l-oħrajn rabtu indirettament lil Ministru Anton Refalo ma' dar fejn allegatament kien joqgħod il-kap tal-mafja Totorina. Intant Refalo qalilna li se jkun qiegħed jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss għad-detriment ta' uċuħ ġodda li wrew ix-xewqa li ħorġu mal-Labor fi-13 distrett. Jien għamilt irsieb illi għal 10 darba konsekuttiva se noħdorx fih dan il-Partit Laburista. Jibqa' il-fatt li sal-lum għadna mingħajr dokumenti dwar din il-villa. L-aħħar verżjoni tkun illi l-kirja brabta ma' dan il-post spiċċatlu fl-2018 waqt li nħela wkoll f'attakki partiġani wieħed wara l-ieħor.